Pajjiżna huwa fost l-aktar 10 pajjiżi li jonfoq fil-qasam tas-saħħa. Statistika tal-Eurostat uriet kif fl-2017 pajjiżna kellu nefqa ta' 9.3% tal-prodott domestiku gross fil-qasam tas-saħħa. Dan ifisser li fost l-Istati membri pajjiżna kien id-disa l-ola pajjiż b'nefqa f'qasam li miegħu imiss kull ċittadin. Imqabbel mas-sena ta' qabel Malta żiedet in-nefqa fil-qasam tas-saħħa. Fil-fatt fl-2016 in-nefqa tas-saħħa f'pajjiżna kienet ta' 9.14%. L-aktar żewġ pajjiżi b'nefqa fil-qasam tas-saħħa huma Franza u l-Ġermanja, segwiti mill-Iżvezja. Fil-fatt Franza u l-Ġermanja jonfqu 11.3% tal-prodott domestiku gross fil-qasam tas-saħħa, filwaqt li l-Iżvezja tonfoq 11% tal-prodott domestiku gross. L-inqas pajjiżi b'nefqa fil-qasam tas-saħħa kienu r-Rumanija, l-Lussemburgu u l-Latvja. Fir-Rumanija n-nefqa fil-qasam tas-saħħa mqabbel mal-prodott domestiku gross kienet ta' 5.2%. Dan filwaqt li fil-Lussemburgu u fil-Latvja n-nefqa kienet ta' 5.5% u 6% rispettivament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.